tieni l-ikbar park nazzjonali f'Malta. Wow! Se jkun ikbar mill-busket dan l-aħwa. Qegħdin nitkellmu dwar xejn anqas minn 50,000 f'siġra. Dawn is-siġar jissaqgħu mill-ilma li jiġi minn dan l-impjant. Hemm iħsieb li hawnhekk isir osservatorju għall-astronomija. U r-risposta kienet iva. CNG Trekventures. In collaboration with CNG Photography, Adventure Shop, Vassallo Group, The Club Fitness Center, Asolo. Nilqakom magħna ħbieb għall-vlog ieħor verament interessanti. Din id-darba qegħdin fejn il-Park Nazzjonali tal-Inwadar. Jinsab fix-xifer fil-limiti ta' Xgħajra u Tilgħajn u Żabbar. F'dan il-park tal-Inwadar għaw propost li jintefqu 20 miljun euro tul dawn il-ħames snin li ġejjin b'aktar minn 50,000 siġra. Se jkun ikbar mill-busket. Warajja l-aħwa hawn lista ta' affarijiet li wieħed se jkun jista' jagħmel ġol park tal-Inwadar. Fosthom trekking bir-rota, sajt huwa permess. Għal dawk kollha li jieħdu pjaċiri jieħdu ritratti għall-fotografi. Però mbagħad mill-banda l-oħra ma tkunx tista' taqta' fjuri, ovvjament, tarmi skart illegali, dumping kif taraw, off-roading mhux permess, camping mhux permess taqqas, u li tqabbad in-nar mhuwiex permess taqqas. Jiġifieri noqogħdu moħnem l-aħwa. Dwar dan il-proġett verament ambizzjuż tlabna wkoll il-kummenti tal-Ministru Miriam Dalli. Ejna raw x'qaltilna. Dan huwa park li ser inkunu qegħdin nafforestaw bi pjan li ippreparajna fil-budget tas-sena li għaddiet. Ser inkunu qegħdin nagħtu pulmun aħdar lill-familji, lill-żgħażagħ u lill-anzjani tagħna biex jiġu igawdu l-ambjent naturali u biex ikunu jistgħu jgħaddu l-ħin ta' rilassament tagħhom. Permezz ta' pjan maniġerjali li joħodna sas-sena 2027 qegħdin naraw li nkunu qegħdin identifikaw iż-żoni differenti. Fl-istess ħin qegħdin naħdmu fuq it-twaqqif ta' steering committee biex permezz tiegħu intellqu dan il-proġett ta' afforestazzjoni. Qegħdin nitkellmu dwar xejn anqas minn 50,000 f'siġra f'dan l-ispazju ta' madwar 315,000 metru kwadru. Nistħajjilkom tgħidu dan ħajkun xi park ieħor bħalma diġà għandna li nħallu s-siġar. Niżraw is-siġar u ma taħallu għam jinxfu. Ma naħsibx li se jkun il-każ minħabba il-fatt li viċin hu pjant tar-reċiklaġġ u l-intenzjoni hija li dawn is-siġar jissaqgħu mill-ilma li jiġi minn dan l-impjant. Apparti li għaddejn diskussjonijiet biex dan il-park jiġi maħsess minn park rangers, bħalma qed taraw warajja l-aħwa. Dan il-park qed jiġi maħsess ukoll minn 3G solar CCTVs. Biex daw kollha li jitħajru jagħmlu xi tip ta' vandalizmu, wan aħna nafu li mhux suppost nagħmlu vandalizmu sewwa wara dan il-ħafna tip ta' xogħol li se nkun sar u hello aħsibha darb'oħra sieħbi. Apparti l-ħafna studju li saru l-aħwa, kemm minħabba l-ekoloġija, kemm minħabba tip ta' pjanti għasafar li jinsabu f'dawn l-akwati, sar ħafna wkoll xogħol ta' tindif biex jinġabar skart mormi legalment f'dawn il-postijiet. Kemm hawn sabiħ u kemm hawn sabiħ u nisperaw li nibżgħu għalih. Għal daw kollha li jħobbu josservaw l-istilel, hemm iħsieb li hawnhekk isir osservatorju għall-astronomija. Staqsejt għalikom ukoll l-aħwa jekk hux intenzjonat li jkun hawn areas għall-picnics. U r-risposta kienet iva. Parti minn dan il-proġett ukoll minsibu binjiet storiċi ta' żmien l-Ingliżi, ta' żmien il-Kavallieri, fosthom din il-pillbox ta' warajja u hemmhekk warajja wkoll tal-Wiesgha Tower. Ejna raħom iktar bil-viċin.
Bis-saħħa ta' dan il-park l-aħwa se jiġu wkoll protetti disa' speċi differenti ta' għasafar. Mela, nispera li sibtu din l-informazzjoni utli għalikom u kulħadd tgħallem xi ħaġa bħal ma tgħallem jien wara kollox. Jekk għoġbitkom ħafsu like u għamlu subscribe u l-YouTube channel tagħna. Nispera wkoll li nibżgħu għal dan il-proġett tal-Inwadar għax kif għedtilkom qabel ħajkun jiswa 20 miljun għaw investiment 20 miljun tul 5 snin. Segwu s-sensila ta' vlogs interessanti li għanna fuq il-YouTube channel għal s-sibu iktar minn 170 vlog interessanti. Ringrazzja l-sponsors tiegħi Adventure Shop, Tabir Kirkara, għall-outdoor equipment kollu li kolkom zon, camping, trekking, di club, tal-rendi, di club arena, għall-exercises, imnalla ikun ġulien għalina, għax itina għall-exercises u jitomna fit. Issa specialment di ġej stajf, daw kolla li jibdew jiprofaw xi malja u jaraw xi naqra tajer lemmu tajer law, hemm zon naħdmu l-aħwa. Nixtieq nirringrazzja wkoll lilla solo, għażraben, kif qed taraw. U l-Vassallo Group tal-li għanuna bid-drone. Grazzi l-aħwa. Aħna minnaħa tagħna ovvjament ser inkomplu nsegwu l-andament fuq dan il-park u nerġgħu nurukom kif żviluppa iktar il-qudiem. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, saħħa u slim. Thanks for watching. If you like this content, kindly give us a thumbs up, subscribe and share.